Suppost wasal iż-żmien li l-jiem jitwalu u li l-jieli jiqsaru, iż-żmien fejn ftit ftit it-temperatura tiżdied. Iżda propju f'dak maħsub li huwa l-ewwel jum tar-rebbija deskritt minn ħafna bħala l-isbaħ staġun tas-sena, erġajna ħriġna x-xalel u l-umbrelel. Wara jiem twal ta' temp sajfi li jtik li tagħmel jum sieħ fix-xemx, fil-jum li fih wieħed jistenna temp sabiħ, tawna l-bonġu, ir-riħ, ix-xita u l-isħab. Forsi ftit jafu li fil-verità l-istaġun tar-rebbija ilu li beda mill-ewwel ta' Marzu. U forsi ftit jafu wkoll li hemm żewġ tipi ta' staġuni, dak astronomiku u dak meteoroloġiku. Meta qed nitkellmu fuq staġun astronomiku qed nitkellmu fuq il-moviment tad-dinja madwar ix-xemx. Filwaqt li staġun meteoroloġiku li aħna nimxu miegħu iżomm f'moħħu iċ-ċiklu tat-temperatura kull sena, ċiklu li jiddetermina tranzizzjoni bejn l-istaġuni kollha. Staġuni meteoroloġiċi twaħdu faċilment mal-kalendarju dinji u huma ferm iktar faċli biex ikunu studjati anke biex ikun determinat it-temp. Jekk nikkunsidraw ir-rebbija bħala staġun meteoroloġiku, fl-2017 beda fl-ewwel ta' Marzu u se jispiċċa fl-aħħar ta' Mejju. Iżda l-min iħobb il-kmiem qosra, ix-xemx u li jimtwal kuraġġ. L-Uffiċċju Meteoroloġiku f'Malta jikkonferma li mill-erba se jiżdiedu t-temperaturi u terġa' titqinna ix-xemx wisq sabiħa li aħna l-Maltin tant inħobbu.